Il-ħelsin irridu nġedduh u naħdmu għalih kull jum. Dan kien is-sentiment ewlieni fil-messaġġ tal-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela fl-okkażjoni ta' jum il-ħelsin. Fil-messaġġ tiegħu, bl-isfond pittoresk tal-Port il-Kbir, li minnu l-Maltin segwew l-aħħar bastimenti tal-ħakma koloniali Brittanika iħallu pajjiżna, il-Prim Ministru Robert Abela spjega li bħallum inħarsu lili modi biex napprezzaw minn fejn ġejjin. Tenna li fis-snin 70 pajjiżna qiegħed f'posthom il-pedamenti li fuqhom bdiet tistrih l-ekonomija ta' pajjiż modern. Madankollu din il-viżjoni ta' Malta ħilsa ħadet iż-żmien. Kienet viżjoni li ħadet iż-żmien. Il-Perit Mintoff kien diġà kiteb dwarha f'Jannar tal-1959, 20 sena qabel. Tul dik il-mixja, Mintoff u l-Partit Laburista iffaċċjaw il-maltemp ta' kull min ma xtaqx jerħi l-poter minn idejh. Iżda ta' qabilna ma qatawx qalbu. Bis-saħħa tek, illum qed ngħixu dik il-ħolma. Il-Prim Ministru qal li dmirna llum huwa li naħdmu biex inżommu din il-ħolma ħajja. Fakkar xi jfisser il-ħelsien għall-Partit Laburista. Fost oħrajn it-tnaqqis fil-faqar u l-ħarsin tal-għajxin tal-poplu. F'mument fejn qed niffaċċjaw pandemija, tajna kemm nistgħu biex nissalvagwardjaw ix-xogħol. Is-saħħa u l-edukazzjoni. Il-bażi biex ma jerġax ikollna l-istess fenomenu ta' qabel il-poplu f'dana fit-tmexxija. 8 snin ilu. Investejna lek il-mijiet ta' miljuni ta' euro biex salvajna 100,000 impjieg. Fl-istess ħin ma neqfux naħsbu fuq min jista' jiffaċċja momenti diffiċli. Il-Prim Ministru qal kif dan il-jum ifisser ukoll il-ħelsien mill-preġudizzji. U dan jidher biċ-ċar fil-ħidma tal-Gvern u tal-Partit Laburista bl-introduzzjoni tal-liġijiet u drittijiet ċivili ġodda. Hawnhekk il-Prim Ministru tenna li l-ġustizzja soċjali u l-libertà għal dan il-Gvern huma prinċipji sagrosanti u b'hekk se jitlu aktar riformi biex ikun miġġielet il-preġudizzju. Fuq kollox, il-ħelsien huwa s-serħan il-moħħ ta' istituzzjonijiet li jaħdmu f'indipendenza u mparzjalità sħiħa. Xi ħaġa li mhux biss nemnuha jew li nitkellmu dwarha iżda li għamilna riformi kbar biex titwettaq. Il-Prim Ministru esprima d-dispjaċir tiegħu li jum il-ħelsien ma setax jiġi ċelebrat kif xieraq minħabba l-pandemija, imma tenna li jinsab konvint li din l-imxija se neħilsu minnha wkoll u Malta se tkun lesta bl-idejat u l-pjanijiet biex inkomplu mexxin il-qudiem. Iva, huwa żmien li niddibattu l-idejat dwar fejn iridu mmorru. Aħna l-aqwa arma li għandna huma l-idejat. Il-ħsieb dwar xi rridu għal-għada u l-ġenerazzjonijiet futuri. Imma dan irridu nagħmluh b'rispett u f'sens ta' għada. Fejn il-kisbaħħarija ma tkunx il-poter, iżda kwalità ta' għajxin aħjar għal Maltin u l-Awċin kollha. Għax hekk ngħixu l-ħelsien kuljum, għax hekk nagħtu ġieħ lil dawk li ġew qabilna. Il-festa t-tajba.